Is-set niepen tal-Bażilika ta' San George fir-Rabat Għawdex dbirku nhar l-24 ta' Settembru 1925 maħduma fil-funderija Barikozzi f'Milan minn dakinhar in-noti tagħhom ma qatgħu qatt. Jiftħu l-ġurnata bil-Paternoster u jgħalquha bit-tokki tal-imwiet. Għadhom il-vuċi ta' Alla li tistieden lil bniedem jieqaf jitlob u jmur il-Knisja. Isemmew leħinhom b'mod kiebi meta xi ħadd mar jiltaqa' mal-Ħallieq u juru li l-komunità qed tiċċelebra bil-moti fil-festi ewlenin. Huma maqjusa bħala membri ħajja tal-komunità nisranija li l-ġraja ta' tberik ta' dawn il-5 niepen mit-sena ilu tniżlet fir-reġistru tal-Magħmudija ta' din il-parroċċa. Il-proġett kollu jaf ħafna lil Monsinjur Giuseppe Farrugia, imlaqqam tal-vers li għażel it-tonalità tagħhom wara li kien għamel l-istess għal settijiet ġodda ta' niepen tal-Qala u l-Mellieħa. Tabeltu ma kellux jarhom fil-Kampnar għaliex miet 4 xhur qabel waslu. Matul din is-sena, il-parroċċa ta' San George fir-Rabat Għawdex organizzat diversi attivitajiet biex tfakkar il-memorja ta' Monsinjur Farrugia, meqjus li kellu ħiliet straordinarji u li għamel ġieħ lil Għawdex bl-erf u l-pinna tiegħu. Biss insemmu li f'ħajtu kien teologu, kompożitur ta' diversi siltiet ta' mużika sagra li għadhom jindaqqu sal-lum. Disinjatur ta' binjiet ewlenin fir-Rabat Għawdex bħal Knisja ta' Savina u l-faċċata tal-Librerija Pubblika u diversi opri sagri, poeta, awtur, oratur, akademiku u librar. Kien ukoll l-awtur tal-ewwel storja miktuba tal-ġrajiet li seħħew fl-1883 f'Tapinu. Riċerka li tat bażi xjentifika biex ġiet stabbilita d-data preċiża tas-sejħa tal-Madonna lil Karm Nigrima.